Għexieren ta' koppji li bħalissa jinsabu għaddejjin bit-trattament tal-IVF bit-tama li jkunu jistgħu jkollhom tarbija fix-xhur li ġejjin jinsabu mweġġajn ferm għal mod kif il-gvern qed ikaxkar saqajh fuq weda li kien għamel li minn din is-sena il-mediċini marbuta ma' dan it-trattament jingħatawlhom b'xejn. Persuni li tkellmu ma' Net News għallulna li sa issa diġà nefqu ma' 3,000 euro fuq mediċini u trattament fl-ewwel xahar ta' din is-sena. Spiża li ma kienx prevista għaliex il-Gvern Laburista kien wiegħed li din il-mediċina se tkun aċċessibbli b'xejn mill-2022. Fil-fatt kien f'Ġunju li għadda li d-Deputat Prim Ministru Chris Fearn kien ħabbar din l-għajnuna wara pressjoni kbira li kien ilu jagħmel għal ġimgħat sħaħ il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li kien sema u fem il-weġa finanzjarja li qed ikollhom ibatu dawn il-familji minn barra d-batijiet l-oħra. Familji li għaddejjin minn dan it-trattament għallulna li meta staqsew lill-Ministru tas-Saħħa meta se jkunu jistgħu jibdew jieħdu trattament b'xejn, it-tweġiba kienet waħda birda fejn sempliċiment għallhom li meta jasal il-waqt ikunu jafu. U l-Gvern reġa' iddiżappuntom il-ġimgħa wara nofsinhar meta l-Ministru Fearn sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet li matula kienu qed jittamaw li se jħabbar il-bidu ta' din l-iskema u minflok reġa' wiegħed dak li wedhom diġà 7 xhur ilu. U iva il-proċess biex inkollna mediċini minn ħlas għal dawk kollha li kun qegħdin jagħmlu l-IVF mixi sow u maħniex bot li nkunu qegħdin inħabbru meta nkunu qegħdin nagħtuhom minn ħlas. Koppja li trid tagħmel dan it-trattament tonfoq medja ta' 3,000 euro għal prova waħda u jekk din tfalli ftit tal-ġimgħat wara jibda ċiklu ieħor tal-IVF fejn f'temp ta' 8 ijiem wieħed jonfoq madwar 1,200 euro oħra. Dan kollu spjegawna jiġi wara xhur u ħafna drabi snin ta' appuntamenti ma' tobba u ġinekologi privati li jkunu swewlhom ħafna u ħafna eluf ta' euro. Magħhom trid iżid il-vitamini u l-mediċini addizzjonali li wieħed ikun jeħtieġ jieħu, mediċini li ħafna drabi jridu jittieħdu kemm mill-mara kif ukoll mir-raġel. Dawn l-ispejjeż tal-IVF li mhux kulħadd jista' jlaħħaq magħhom ikomplu jżidu mal-istress psikoloġiku li jkunu għaddejjin minnhom ħafna koppji li jkunu qed jippruvaw ikollhom tarbija. Huwa għalhekk li dawn qed jappellaw sabiex il-Gvern iżomm kelmtu u jinkludi trattamenti u l-mediċini fil-lista ta' servizzi li jagħti b'xejn kif wiegħed 7 xhur ilu.